Żewġ persuni ndarbu b'wieħed minnhom jinsab fil-periklu tal-mewt fi sparatura li seħħet il-ħamis filgħodu f'każ li qed ikun meqjus bħala wieħed ta' attentat ta' hold-up. Il-każ seħħ fl-eqel tal-ġurnata fil-11 ta' filgħodu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, eżattament quddiem il-kumpless Sky Parks. Rappreżentant tal-Korp tal-Pulizija spjega lil ġurnalisti dak li kien għadu kif seħħ ftit tal-mumenti qabel. Il-vittmi raw tnejn min-nies kienu magħmda ġie sparat tir laqat ix-xufier tar-Renault. S'issa m'għandniex kundizzjoni medika tiegħu, però jidher li ġarrab xi ġrieħi f'wiċċu u intlaqat indirettament il-passiġġier. Kif rajek il-passiġġier li f'dan l-istadju nistgħu ngħidu kellu eluf ta' euro fuqu. Irreżista l-aggressuri. X'inrawek ovvjament skorri l-ħin l-aggressur li jtelqu minn fuq il-post. Fin minnhom ġie sparat tir lejn il-karozza minn ġol windscreen li bih intlaqat f'wiċċu x-xufier, raġel ta' 77 sena minħal Ormi. Fil-post kien hemm demm mal-art kif ukoll mal-karozza. L-istess tir laqat ukoll il-passiġġier ta' 48 sena mill-Marsa li hu mifhum li fuqu kellu eluf ta' euro. L-inċident seħħ ftit passi l-bogħod minn ferra tal-Bank of Valletta u qed jingħad li l-vittma kien għadu kif ġibet xi flus ftit tal-ħin qabel. Huwa maħsub li x-xufier kien jibdel flus barranin għal xufiera tat-taxis. Ix-xufier ittieħed immedjatament l-isptar Mater Dei għall-kura filwaqt li l-passiġġier li ma jidhirx li sofra ġrieħi gravi baqa' fil-post tal-xi ħin sabiex jassisti lill-pulizija fl-investigazzjoni tagħha. Aktar tard iżda huwa wkoll ittieħed l-isptar Mater Dei għall-osservazzjoni. Skont rapporti aktar tard instabet il-karozza li ntużat mill-aggressuri, Peugeot 207 bajda fi triq il-Gudja f'Ħalluqa. Jirriżulta li din l-istess karozza kienet irrappurtata misruqa nhar is-7 ta' Awwissu mill-Belt Valletta. Dan kien it-tieni każ f'temp ta' ġimgħa wara dak li seħħ ukoll għad-dawl tax-xemx fil-Qawra fejn kienu nsterqu 10,000 lira sterlina f'hold-up ieħor f'nofs ta' triq.